Minkejja li l-Labor rebaħ l-elezzjoni ġenerali xorta waħda mill-ewwel jum qed ikompli jipprova jqarraq bil-poplu. Fil-fatt waqt il-programm Popolin il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay beda jqabbel ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali ma' riżultat li jinkiseb fl-MEPs meta dawn huma żewġ elezzjonijiet kompletament differenti. Tant li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello beda kontinwament ifakkar fuq l-importanza li l-politiċi ikunu fatwali. Ma nistawx, ejja nkunu onesti man-nies. Ma nistawx nqablu elezzjoni ġenerali ma' elezzjoni ta' Kunsill Lokali jew ma' elezzjoni ta' Parlament Ewropew. Meta wieħed iqabbel elezzjoni ġenerali tal-2022 ma' dik tal-2026 huwa ċar li l-Partit Nazzjonalista żied il-voti f'kull distrett elettorali u rebaħ Għawdex kif spjega id-deputat Derin Karabott. F'Għawdex il-Partit Nazzjonalista rebaħa b'144 vot. Għalfejn qed ngħid dan? Il għaliex fejn irid il-Partit Laburista juża l-kejl tal-First Preference Vote, in-numru wieħed. Kif qed jgħid il-21-22,000 li għandu raġun. Però mbagħad meta jiġi biex jgħid dwar Għawdex, hemmhekk juża kejl differenti. Ma jgħidx u nistidilkom kunu korretti man-nies għal darb'oħra ħarsu lejn in-nies hemmhekk u għajdulhom iva il-Partit l-ekwinti qed ngħid dan il-punt għas-sempliċi raġuni. Ejja nkunu oġġettivi, ejja nkunu fair u meta nanalizzaw mhux nużaw riga mod għax l-istatistika importanti li tirrepetija u tuża l-istess riga u l-istess kejl. Mhux nużaw flok l-istatistika ir-riga politika partiġjana biex ninterpretawha kif iridu aħna. Brabta mal-qorti tal-familja d-deputat il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Konrad Borġman Xie fakkar li Gvern Laburista m'għamel assolutament xejn u qar minn hekk lanqas biss semma din it-tema fil-manifest elettorali bid-deputati Laburisti preżenti baqgħu sikta dwar dan kollu. Intant dwar li matul il-kampanja elettorali ħarġu numru ta' stejjer dwar kif il-Gvern beda jimpjega ammont kbir ta' nies miegħu meta Glenn Bedingfield kien mistoqsi mid-deputat Adrian Delija dwar dan huwa qal li mhuwiex minnu li ġew impjegati n-nies u ftit wara b'mod aktar speċifiku qal li l-Ministeru tiegħu ma impjegax nies. Għax suppost inti kont il-Ministru il-Power of Incumbency ma tintużax ma daħlux il-Power of Incumbency kieku jkollna nużawha ma daħalħadd. Ma daħalħadd. Kieku jkollna nużawha, kieku jkollna nużawha. Ismani, il-Power of Incumbency. Ma daħalħadd mal-Gvern. Ma daħalħadd mal-Gvern. Dawa li għandi dak l-statement. Li fix-xahar tal-elezzjoni f'Mejju ma daħat mal-Gvern. Il-Ministru Clyde Caruana min-naħa tiegħu ma semma ebda proposta biex il-Gvern jindirizza l-kriżi tal-popolazzjoni li mistennija tilħaq 800,000 fis-snin li ġejjin u matul il-programm huwa evita li jitkellem dwar dan is-suġġett tant li meta kien mistoqsi mid-deputat Derin Karabott, Caruana ħarab milli wieġeb. Il-migra li qalu stess illi 14-il sena oħra ser nilħu l-popolazzjoni ta' 800,000. Dak li għamilna konvinti minnu u fil-budget li ġej, f'Ottubru li ġej hekk alla jrid se nkomplu nagħmlu iktar minn hekk. Mo qed isemmilek dil-figura antiċipata darba ta' figura waħda. M'għandux għalfejn ikun hemm il-proposta. Illa li xkonvinti minn dak li qegħdin nagħmlu. Grazzi. Matul id-diskussjoni deputat Beppe Gallia sostna li fil-5 snin li ġejjin se jkun il-vuċi tal-Awċin sabiex Għawdex verament jimxi l qudiem dan fil-waqt li d-deputat Julian Borġ qal li l-Partit Nazzjonalista se jara li l-Labor jibda jwetta il-wedid tal-manifest kif ukoll ikompli jkun ta' skrutinju fuq il-Gvern fl-interess tal-poplu kollu.